l-espressjoni tiegħi. Illi jiena nagħmel nitkellem pubblikament kemm hawn u kemm barra. U nagħmel argument, Sinjor President, illi huwa impossibbli. Paċenzja. Onorevoli. Hu paċenzja, irtira mill-Kamra issa. Naħseb illi dik tal-aħħar kienet xejn iktar milli żejda. Id-dawwa jkraħ kull imkien ma' ġodin il-Kamra huwa inaċċettabbli. Jiena smajtu minn hawnhekk. Nitolbu jidħol, jiskuża ruħu, jerġa' jitlaq il-barra. Din hija attitudni inaċċettabbli ġodin il-Kamra. Jekk maħniex se nitalmu ġibu ruħna, qed nagħtu eżempju oxxen lin-nies li qed iseguna. Naf li t-tempra ta' kulħadd hija għolja, però jekk joġobkom. Jiena smajtek tidaj, Onorevoli Glenn Bedingfield, u nitolbok tiskuża ruħek. Xi ħaġa niskuża ruħi ma nafx telifni. U bħalma jitilfek da. Mela da jista' jibqa' jikdeb da qed jikdeb. Jiena tlabtek tiskuża ruħek mhux tidħol tagħmel diskors. Jiena tlabtek tiskuża ruħek mhux tidħol tagħmel diskors. Tista' toħroġ. Naċċetta l-apoloġija ma tlabtekx tidħol tagħmel diskors. Onorevoli Busuttin, nitolbok tibda tikkonkludi d-diskors tiegħek għax sar il-ħin.